Malta għalkemm hemm importatur li għandu diffikultà biex iġib il-provvista tiegħu. Ma għalhekk għandna suq liberalizzat tal-gass, tal-LPG qed nitkellmu tal-bulk LPG u għandna provvista garantita. Ġifieri hemm security of supply illi hija garantita għal xhur u l-gvern ukoll qed jiggarantixxi l-istabbilità fil-prezz. U dik l-istabbilità fil-prezz testendi mhux biss għall-gass imma testendi għad-dawl, testendi għall-petrol u testendi għad-diesel. Aħna dejjem fimna li rridu nkunu poplu, rridu nkunu gvern illi jkun solidali mal-poplu li jipproteġi lil poplu tiegħu fl-iktar momenti diffiċli hekk ħdimna dak kien il-prinċipju regolatur li mexxiena waqt il-pandemija se jibqa' jmexxina dak il-prinċipju sakemm jibqgħu it-tensjonijiet bejn ir-Russja u l-Ukrajna. U jibqa' mbagħad prinċipju li bħala gvern aħna konsistentement nemmnu fih. Jiġifieri ma hemm assolutament ebda diffikultà dwar il-provvist jew problemi dwar il-provvista f'pajjiżna. Malta Today. Bonġu. Il-budget li għadda il-Ministru tal-Finanzi alloka madwar 200 miljun biex jagħmel cushion għall-ispiża fuq l-enerġija. Però ovvjament dik il-projection saret qabel ma konna nafu x'se jiġri fl-Ukrajna. Il-gvern għandu stima ta' kemm se tiswa aktar issa dan il-cushion fid-dawl issa dak li nqala fl-Ukrajna u dak li se tiddeċiedu fit-tmiem il-ġimgħa intkom il-mexxejja Ewropej. Se nibqgħu nagħtu s-sosten meħtieġ sabiex inżommu l-prezzijiet stabbli. U dan ngħidu mhux biss sas-settur tal-enerġija u tal-fuels imma f'kull settur ieħor ukoll. Dil-ġimgħa tajna għajnuna targeted lis-settur tar-raħħala u tal-bdiewa. Se nagħtu wkoll għajnuna oħra lis-settur ta' min jipproduċi t-tiġiġ, irabbi t-tiġiġ f'pajjiżna. Qed nitkellem b'mod ġenerali kull fejn hemm bżonn ta' assistenza ser inkunu qegħdin nagħtuha sabiex nibqgħu nipproteġu lill-poplu tagħna u f'dan il-mument ta' irkupru ekonomiku b'saħħtu nibqgħu nagħtu sosten lill-irkupru ekonomiku għax nemmnu li huwa bekk illi nistgħu nibqgħu nkabru l-ekonomija tagħna tirrendi u kif ġara fil-passat kellna war chest mimli meta ġie il-mument u l-ekonomija vibranti tista' dak il-war chest terġa' timliħ. L-ispiża ma taħsibx li hemm bżonn tittempraw daqsxejn ukoll il-wedi elettorali allura? Il-wedi elettorali huma kollha costed u huma sostenibbli. L-appoġġ li se nkunu qegħdin nagħtu sabiex il-prezzijiet tad-dawl, tal-enerġija, tal-petrol u tad-diesel u tal-gass jibqgħu stabbli huma dawk li jkunu meħtieġa fil-mument. Il-pożizzjoni tal-gvern immexxi minni hija kompletament opposta għal dik tal-kap tal-oppożizzjoni illi qal illi jekk il-prezzijiet jolew barra jolew f'Malta ukoll.